Waqt laqa mal-artisti lokali fit-Teatru Manuel, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela għal kif il-Gvern investa bil-kbir fis-settur kreattiv li jiġbor fih ta' forum ta' espressjoni fosthom id-dinja ċinematografika u l-festi. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif l-artisti jiffurmaw parti kbira mill-kultura ta' Malta li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tiġi valorizzata. Il-mexxej Laburista qal li b'mod partikolari Gvern Laburista saħħaħ il-Festi ta' Malta u Għawdex. Fil-fatt kien dan il-Gvern intervjena biex l-ebda għaqda mużikali ma tispiċċa mingħajr każin. F'dan l-isfond Dr. Abela qal li jekk l-elettorat jerġa' jsellef il-fiduċja tiegħu lill-Partit Laburista biex ikun fil-Gvern se jkompli jsaħħaħ dan is-settur b'forza akbar minn qatt qabel. Hawnhekk il-mexxej Laburista qal kif il-manifest elettorali Int Malta u għaxida ta' dan l-iżvilupp propost. Dwar is-settur kreattiv Int Malta jitkellem dwar proposti bħal appoġġ fil-produzzjoni tal-mużika professjonali, inċentivi għall-startups fis-settur kreattiv, inċentivi għall opportunitajiet ġodda ta' taħriġ u wirjiet internazzjonali, il-ħolqien ta' Digital Lab ġdid tal-innovazzjoni kreattiva, it-tisħiħ ta' drittijiet tal-komunità lokali, investiment sostnut fil-festa Maltija, Art Pass għaż-żgħażagħ bejn 18 u 21 sena, investiment fl-industrija tal-films lokali u spazji kreattivi speċjalizzati għall-artisti. Il-Partit Laburista għandu l-kredibilità biex jimplementa dawn il-proposti sabiex Malta għal darb'oħra terġa' tispiċċa fuq quddiem-nett tal-industrija globali temjej Dr. Abela. Intant indirizzaw din il-laqgħa diversi persuni involuti b'mod dirett fis-settur fejn spjegaw li flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti qed jingħata appoġġ kbir lill-kultura Maltija.